qabel l-aħħar elezzjoni il-Labour Party kien jagħmel kritika qawwija kull meta ikun hemm każ dik li huwa pulizija. Fl-aħħar perjodu qasir Ministru, kellna 3 każi ta' 3 persuni li mietu meta kienu fil-kustodja tal-Kort tal-Pulizija. Ma taħsibx illi xi ħadd f'dan il-gvern għandu jerfa' responsabilità? Ġion żbaljat bħalma żbaljat il-kap tal-Oppożizzjoni. Mhux minnu li 3 każi seħħew meta kienu fil-kustodja tal-Kort tal-Pulizija. Għaliex? Mhux minnu, le. U liħor Mount Carmel, x'inhi differenza? Mount Carmel huwa taħt il-kustodja tal-Pulizija. Ġieli fatwalment skorrett. Fatwalment skorrett. Min se jerfa' responsabilità Ministru, 3 imwiet, 3 xhur, 3 imwiet. Isma' se nirrispondi lil kulħadd. Jiena qiegħed hawnhekk biex nirrispondi lil kulħadd wieħed m'għandix problema. Inti skorrett fil-domanda tiegħek bħalma skorrett il-kap tal-Oppożizzjoni. Kellek 3 persuni fil-kustodja tal-Pulizija, persuna oħra f'Mount Carmel, dawn kienu fil-kustodja. Suppost min qed iżommhom qed iħarrishom. Mietu fi żmien waqt. 3 xhur qed nitkellmu hawnhekk. Min se jerfa' responsabilità ta' dawn il-miet? Mela, aktar tard illum jiena se nkun qed nagħti aktar dettalji fuq dan il-każ u t-triq il-qudiem. Ġifieri jekk intom tippermettuli minn hawn u ftit sigħat oħra se nkun qed nagħti il-kummenti tiegħi u napprezza jekk tistennew ftit sigħat oħrajn biex nkun nistgħu nagħti il-kummenti tiegħi. Jiena qiegħed hawnhekk biex inġorri responsabbiltajiet ministerjali tiegħi, mir-responsabilità jien ma naħrabx.